Il-Gvern se jagħti aktar minn 5 miljun euro fajnuna lil produtturi li jaħdmu fis-settur tal-proċessar tal-prodotti agrikoli. Dan l-impenn min naħa tal-Gvern mistenni tejjeb sinifikament il-valur tal-prodott Malti għal konsumaturi. Dan sostnih il-Ministru għall-Bidja Anton Refolo u is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzot-Soppardi. Il-fondi se jinqasmu bejn 19 l-entità li japplikaw għal miżura 4.2 immirata għal bdiewa kumpaniji privati u entitajiet pubbliċi. Il-fondi jistgħu jintużaw fi żvilupp u kummerċjalizzazzjoni ta' dawn l-entitajiet kollha. F'konferenza stampa l-Ministru Refolo spjega illi s-settur agrikolu huwa kruċjali u din is-sena kellha sfidi straordinarji kawża tal-pandemija. Illum qegħdin inħallsu mhux inqas minn 5 miljun euro lil 17 il-parteċipant li japplikaw taħt il-miżura tal-4.2 li huma fondi tal-Ewropa kif ukoll fondi Maltin. Intant is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzot-Soppardi saħaq li dan is-settur għandu potenzjal kbir minkejja limitazzjonijiet li dejjem kellu. Tenna illi miżuri bħal dawn jagħtu valur lil pajjiżna għal dak li jista' jipproduċi. 19 l-entità benefikaw minn 5.4 miljun euro li huma kofinanzjati b'fondi tal-Unjoni Ewropea li dawn huma maħsuba biex jgħinu ħalli jkun hemm proċessar ta' dak li huwa l-prodott agrikolu. Din hija miżura biex inkomplu nagħtu valur aħjar u aqwa lil dak li huwa l-prodott Malti.